B'inċertezza kbira fl-aħħar ġimgħat dwar il-futur tal-Gwardjani Lokali lejlet l-ewwel diskussjoni fil-Parlament dwar abbozz li jitratta l-Gwardjani Lokali, il-General Workers Union ħasset irħtieġa li toħroġ stqarrija li ilha għaddejja bit-taħdidiet bejn il-Union, il-Kumpanija Guard and Warden Limited, il-Leza u l-Ministeru responsabbli mill-Gwardjani Lokali. Dwar dan tkellimna ma' Robert Kutajjar, il-wib tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u l-kelliem għall-Kunsilli Lokali, fejn qalilna li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista brabta ma' dan u brabta ma' riforma tal-Kunsilli Lokali se jkunu li jħarsu wkoll il-Gwardjani Lokali kif ukoll li s-sistema tal-infurzar titħaddem fl-interess ta' kulħadd. Robert Kutajjar qal li l-Partit Nazzjonalista għandu riservi tiegħu dwar kemm il-Leza ħallit il-frott mixtieq u jekk fil-verità laħqitx l-aspettattivi tagħha. Qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem għax interessah li d-diskussjoni li suppost iparti mir-riforma tal-Kunsilli Lokali tkun sostenibbli u li f'dan il-każ is-sistema tal-ordni, l-infurzar u l-ġustizzja titħaddem tassew fl-interess tal-ġid komuni. Il-Gwardjani Lokali għandhom jinaqdu kollha mal-Leza fl-ewwel ta' Mejju li ġej.